Insalmulkom, u nilqawkom għal-episodju ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Alex Vellagera. Vellagera ppubblika 3 romanzi u fl-2013 huwa rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb għar-rumanz tiegħu Is-Sriep reġgħu saru velenużi. Fl-2011 huwa sab ruħu f'nofs kontroversja taħraq dwar iċ-ċensura f'Malta minħabba l-istorja li tkisser sewwi li deret fir-rivista studenteska Realtà. Alex l-aħħar tip tiegħu jismu Trojan u ġie ppubblikat minn Klabb Kodba Maltin. Alex jgħix Brussell u jaħdem bħala traduttur u jinsab Malta fuq vaganza. Alex, meta konna naħdmu flimkien ġieli ddiskutejni għad il-ħaġa, però issa qed nagħmluha pubblikament. Tgħidilna ftit xi rajt dan l-aħħar? Mela, hawnhekk għandi ktieb jismu Difficult Man li mhuwiex eżattament dwar irġiel diffiċli, iżda dwar sensieliet ta' television Amerikana li ħarġu bejn wieħed dawn l-aħħar 20 sena. Li jittrattaw ġeneralment irġiel fil-mezzetà jew ftit iżgħar li bażikament din jiffaċċjaw kriżi ta' maskulinità u affarijiet simili bħal dawn li irġiel anke nisa ikollhom ħabtu wiċċhom magħhom. Imma dal-ktieb huwa importanti mhux minħabba l-karattri tas-sensieliet iżda għax jiddiskrivi kif daw is-sensieliet saru. U għal ħafna kritiċi u anke nies li jaraw daw is-sensieliet huma sa ċertu punt rinaxximent ta' storytelling in the grand scale. Jiġifieri huma eredi ta' romanzi l-kbar tas-seklu 19 pereżempju ta' Dickens u fejn ġo xogħol ta' narrattiva ikollok dinja sħiħa li hija trattata, analizzata u l-karattri jimirħu ġo did-dinja u s-soċjetà tagħhom b'mod sieħ mhux biss parti minnha biss. Ara jagħtu stampa kbira tad-dinja kontemporanja bħal Breaking Bad, The Wire, Sopranos, probably ħafna nies li qed jaraw din l-intervista rawn daw is-sensieliet. U tissejjaħ bħala the third golden age of American television. U għalija interessani ħafna interessani kif isiru daw ix-xogħlijiet, kif jinħolqu l-istejjer, kif ikun hemm battalja kontinwa bejn il-kummerċ u l-arti. U f'dal każ l-aqwa sensieliet l-arti tirbaħ li ħaġa pjuttost rari. U jiena kont qed naqra li ħafna minnhom dawn huma produtturi u anke kittieba ta' daw is-sensieliet li u jiddeskrivi fil-fatt il-mod kif ħolquhom il-ġridiet tagħhom u jiddeskrivu the writing room fil-fatt x'jiġri ġew fiha. Tgħidilna xi ħaġa dwar hekk? Din ħaġa vera interessanti fejn is-sensieliet ma jinkitbux minn persuna waħda, jinkitbu minn grupp ta' awturi ta' kittieba li jkollhom ħafna esperjenza fil-kitba television u bażikament għalhekk huma daqshekk tajbin dawn l-istejjer għax hemm ħafna xogħol warahom. Mhijiex il-viżjoni ta' persuna waħda biss, hija ħafna nies jaħdmu għal viżjoni li hija globali, tista' tgħid. Ma f'sens ktieb dal ikidni ftit għax nixtieq kieku li ma naqrax dwar stejjer Amerikani u l-istorja Amerikana u kif huma jitkellmu dwar l-istorja tagħhom. Nixtieq xi darba nisma' dwar artisti Maltin li jitkellmu dwar Malta. Naf li hemm, imma jista' jkun hemm ħafna iżjed. Naqbel ħafna miegħek u jiena għandi dik l-istess tama, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' magħna, għaddilna l-ħin Alex, nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, nħeġġukom tmorru tfittxu dan il-ktieb Difficult Man u aħna nisperaw li narawkom il-ġimgħa d-dieħla, però sadattant infakrukom biex tagħmlu like tal-Facebook page tagħna National Book Council Malta u tiktbulna dwar x'qed taqraw intom dan l-aħħar ħalli tiġu u taqsmu dak il-ktieb magħna. Sadattant aqrawhom għar nitfa' kuljum.